L-iskejjel tal-Knisja f'Malta Għawdex għandhom dokument ġdid ta' identità li jiddeskrivi l-missjoni u l-prinċipji edukattivi tagħhom. Id-dokument bl-isem L-Edukazzjoni Kattolika f'Malta, il-missjoni tal-iskejjel tal-Knisja fis-soċjetà Maltija tal-lum u għada tnieda waqt attività fil-kumpless tal-Bon Pastur f'Ħalbalzan. Matul l-attività ġew inawgurati wkoll uffiċini ġodda tas-Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika. L-awturi tad-dokument qalu li dan għandu jservi bħala qafas għall formazzjoni tal-mexxejja, edukaturi u ġenituri u għandu lan li jissaħħaħ il-ħidma tal-iskejjel fuq il-valuri tal-inklużjoni, ir-rispett u l-paċi. Id-delegat għall-Edukazzjoni Kattolika Father Mark Ellul spjega l-għana ħari wara dan id-dokument. Dan id-dokument jiġbor dawn il-ħsibijiet kollha fi ħsieb wieħed l-iskejjel tal-Knisja x'inhuma, għalfejn jeżistu l-iskejjel tal-Knisja, lil min iridu jwasslu. U qed ngħid lil min mhux xiex għaliex iridu waslu l-persuna ta' Ġesu. Wara dan id-dokument huwa l-bidu ta' triq oħra issa kif flimkien ħanaraw li dak li hemm miktub fid-dokument jasal billi nwasslu l-persuna ta' Ġesu. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal li l-iskejjel għandhom ikomplu jaħdmu flimkien fil-formazzjoni tal-istudenti. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma enfasizza l-importanza ta' formazzjoni kontinwa għall-edukaturi.